Konkluż il-proċess li se jwassal biex għall-ewwel darba l-eluf ta' Awċin li ta' kuljum ikollhom jivvjaġġaw lejn Malta għax-xogħol ikollhom servizz aħjar u aktar veloċi minn dak li għandhom illum. Fl-aħħar jiem il-kumpanija GoZo Channel aċċettat l-aktar offerta favorevoli li saritilha biex topera dan is-servizz tant meħtieġ. Fi stqarrija l-Ministeru għal Għawdex qal li fi frar li għadda l-GoZo Channel ħarġet talba l-konsultazzjoni biex kumpaniji interessati jitfgħu l-proposti tagħhom biex joffru is-servizz ta' fast ferry bejn Malta u Għawdex. Fil-fatt il-kumpanija rċevit 7 offerti mingħand offerenti differenti bl-aktar waħda favorevoli tkun dik sottomessa mill-kumpanija Islands Ferry Network. Fil-jiem li ġejjin din il-kumpanija se tissieħeb mal-GoZo Channel biex titfa' l-offerti tagħha lill-Gvern għal kuntratt ta' 5 snin fuq bażi ta' konċessjoni ta' servizz pubbliku ta' trasport bil-baħar ta' passiġġieri u karozzi bejn Malta u Għawdex. Il-kuntratt jobbliga lill-kumpanija rebbieħa biex tipprovdi servizz bil-vapuri bejn il-port tal-Imġar u ċ-Ċirkewwa kif ukoll is-servizz veloċi bil-baħar li jgħabbi passiġġieri biss bejn il-port tal-Imġar u l-port il-kbir. Il-vapuri li se joffru servizz veloċi bil-baħar mistennija jorbtu ma' mol fl-inħawi ta' dwana fil-port il-kbir Tefgħat ta' Ġebla l-Bogħod mill-Lif tal-Barakka.